illum għattil kwa għanna program movimentat għandi modella illi sibnija fil-sena 2019 il-sena l-oħra fil-mkien ma' omma għet nireferi għal Michelle fil-mkien ma' Francesca għatu għommer ma' mwusiftek jina Francesca nħobba ħafna nafa daqsek tikber tikber kem għandek s-setta illi għanda for kem għandek for x-tikber Mela, għot kif toqot kom, għot kif titinti, kif inti miex kollu sew? In all right, okay. Konna din nitkellmu il-sena l-oħra kienet sena l-żgur minn qatt insaqat. Iva. Għaliex? Kenna ħafna avvenimenti s-sena l-oħra. Iż-żewġ, Franċeska kienet busy bl-affarijiet kollha tagħha, u ovvjament jiena la tkun busy jiet tagħmel busy lili, m'hemmx tagħmel. U li kellek il-Franċeska fit-tixtaq komek hekk x'kienet l-emozzjoni? Kienet xi ħaġa sabiħa. Kollha Rodrik il-dedità. Kienet xi ħaġa sabiħa ħafna. Hi kienet vera eċitata. Għax bdiet tinduna li eċitata, bdiet tinduna li xi ħaġa qed jiġri. Allura u l-problema kienet li l-fotografer jieħu ritratti lili imma ritratti ridithom hi. Allora hemmhekk kellna problema. U għax di konna ħansemmuha, di tal-immodella minn fejn ġiet għaliex it-tifla rajniha tispikka rajniha wkoll anke f'sit internazzjonali fosthom il-Metro UK illi ġabu il-headlines. Ma jekk tgħid li kif ngħidlek ma nafx twildet biha li x'lajjiena u laqas missiera m'aħna. Meta rajt dak il-headline xatt pereżempju. Illallu dak il- Fuq xi ħaġa ara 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 ara. It's you, yes. She top tider. He top tider, he. Top tider. Eh? Follow me. Can you say four? You're four, eh? Xiktar. Is that you? Modeling there? Yes. Ħelwa wis. Dita l-immodella, anki meta nara jiena għandha ċertu konfidenza li ma bħala. Iwa. U timbidel, once li tara catwalk jew tara tapit aħmar jista' jkun fejkun, ġifieri, timbidel u ssir xi ħaġa oħra. Żek, yes. X'qed tara trattata. Ħana rawa, please. Ħana rawa kien ġob kombinata direzzjoni. Għax kull darba li qed titfa' ritratt, kull darba jħajt fuq l-ritratt ieħor u taraw ir-reazzjoni tagħha hija waħda illi hija indiskrivibbli, qed tagħti reazzjoni. Ħajt fuq l-ritratt ieħor u narawha. Mela, in the meantime, fl-istess waqt ukoll, xtaqt ukoll, insemmu żwiġtek ma sarx Maltux. Le, aħna deċidejna ninżewġu sqallija, allura ħadna l-kulħadd magħna sqallija. Ma xaġa sabiħa. Iva, minna xaġa differenti. Kien l-istess post fejn propozjali. U izzaw iġna fl-istess post fejn propozjali. Xieħle, wow, vera. Uħan naraw fl-imkien dal-filmat. Semmejna, zbiċ ħaraw fl-imkien dal-filmat. U bat naraw iktar it-tattita. I have more. Ok, Pix? Ok. Minna dil, ħan naraw dal-filmat. I found a love for me, darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath that you heard it. Darling, you look perfect
رايتوها رايتوها كل رترات اللي بدت تعرى والفيلمات. عش البابايا تاونك ما لا لا ما راح جاوب يدري ما رايتو يلا يلا كنت عملت عوا ميشيل علمتني واحدة وفي الفات نبقى نجرى مياي ما تلك قات ما ندرك بوبليكامنت اللي احنا شكولتات ما يدوش كل هات في الفيريتا عندو شي ديزابيلتا وهرة però nitalmu naraw l-abilità tal-persuna u mhux id-diżabilità. U minnu tajt ngħidu ġifieri. Hija xi ħaġa li żgu, issa ħadd immudellalna fil-verità. Issa ħadd immudella jien. Ara tarawha timmudella, eh? Wis. Kif timmudella Antonio? Mela, daqla l-arm għandna mistoqsija. Għal min il-mistoqsija għandek Mike, rajt, mela Charlene għandha mistoqsija għalik mhix. Insellim lek Michel u nejdlek proħesa ta' jena mami u koll u nistani fem kem toħodlok ħin u kem titkun iktar mami dedikata biex inti tiffolowja t-tifla f'daw l-affarijiet li jinkont inġor bil-kontra t-tifel miej fil-modeling għax bdejta ta' zaħira u koll u sirit mami ta' zaħira u koll. Minnaħa tijaj nis-saqsik, kif imbidlet ħajtek ma ta' twildet Francesca u x-tiftakar? Għandix dubju moment izbieħ ħafna ta' kolom. Kienu moment izbieħ ħafna ħafna meta twildet. Ovvjament imbagħad ħadna daqsxejn xokk meta sirna nafu li Francesca kellha Down syndrome. Linna fil-każ tagħna ma ħaditilniex ħafna żmien, ħaditilna qisu 24 hours kejna ġejna ftana u għedna min issa l-qudiem irridu naħdmu għalija. U fil-fatt hekk għamilna. Importanti ħafna aħna jien dejjem naħseb dejjem intuha l-indipendenza li x'iktar ħaġa importanti meta għandek tfal b'xi kondizzjoni huwa li tihom l-indipendenza ħalli l-quddiem aħna m'aħniex ħawwal dejjem u l-quddiem tkun tista' tgħix ħajja normali meta qiegħda waħedha. Well, għaliex għandi fil-familja ġi u l-istess tħobb il-modeling u I support them, you let them go and do what they love. Għax finally, okay, they have a disability, but they still know what they want to do. And yes. You have to let them go. Eżatt. Jiena nemmen li hemm ħafna iktar abilta milli diz abilta. Ġifieri jiena diz inħobb inħallija barra li x'abilta hija inkredibbli fihom. U bażikament f'kull ħadd huma abiltajiet forsi differenti jistgħu jkunu l-istess, imma l-importanti li naraw il-persuna li huwa bniedem qabel naraw l-affarijiet l-oħra li jkollu. Grazie Charlene, sorry, skużani, mux ma tajmix kasek, ta' bejt nisima kimma, inserta kell il-ġon ta' JJ kikopju hu ritratti u xirratu, għara, għara, another one, another photo, xirratu hu ritratt, għara, tara, mill-ewel, għara, fuq tħala s-dejk. Di xie tkun di, wif. Come here, Frank, come here for the photo, come here. Model, bejt. Let's take a photo together, let's take a photo. Mettere. Zero. Tamme il pali per verità. Tamme il palo. Facciate andare al fotografo e ti ho ritratti o hanno ne posato per verità. Ok? Ti sei tu odlok, non sei pari con modella, non è tu odlok. Tu odlok si. Imma, jina, nishti, veramente, għalix, kif għadna, najt proset li l-ek il-Rodrigo il-familja kolla, għalix intom kontu il-pedamenti ta' ok. Ma' residenti, sa' tkompli ma' kullħat. Kontu il-pedamenti għal-Franceska, ġifiri, bissaxħa ta' kon, Franceska imini l-lum u Franceska ħatkun għada minni pitada bissaxħa ta' dak li tajtu intom u tal-abiltajiet kolla li kellaj u skoprejtu għom. Eħe, naħseb dik hija l-iktar ħaġa importanti fi tfal kollha. Kollha, li mhux dak li rridu aħna, imma nsibulhom dak li hu tajjeb għalihom. Fil-fatt ħafna darbi jgħiduli imma naħseb inti kont ħobb il-modeling u għalhekk qed ħeġġiġa. Żgur li le għax jiena laqgħet timmudellajt. Laqgħet kelli ġiseb biex nimmudella, jiġifieri qatt ma mort f'dik l-industrija jiena. Imma le daħlitni jie, illum hi daħlitni f'din l-industrija għax jiena qatt ma kelli jedeja. Ta' qatt ma kien daqshekk interessani l-mod. Issa l-paslimi, issa l-fram. Ups! Bil-mod għax jirrabja miegħi. Dowri, tortija, my fault. Il-paslimi. Mela, ovvjament jiena jien dejjem inħalli lila tagħti l-lidjani iktar milli jiena ngħidilha nara lila
t-lidja. Ni per esempio, jak nejdi la Francesca, l-lum għandek modeling. Tibda min fil-ħodu sa fil-ħaxija. Mami, we go. Mami, we go. Nejdi la leħ il-lejla. Mami, we go. Allura għalli lila t-lidja ni fejt t-timxie. Kemmu sabiħ fil-verita? Eħe, eħe. Jiena dejem nejti, jek ikun hemm moment fej tgħid li jisma jiturin li jiema triċ iktar, jiena nieqaf hemm. Jiġifieri jiena nħalli lila tiddeċidi hi. Dawn huma affarijiet jiena rajt il-potenzjal tagħha, inmexxija fih, inrawwimha fih, imma mbagħad tażel hi fl-aħħar mill-aħħar xi trid. Dis-sena issa jkun hemm issa jkollha ħajkollha competition ieħor fi frar li tkun tal-karnival. Ovvjament ta' titħol fija. Jiena noħodha mhux issa competition għax jintirbaħ titlef u hija qastaf u għalhekk ma nagħtix każ għaliex lila mhux lila mhu qed jiġi affettwa xejn, jiġifieri li deret fuq il-metro li kien hemm Dwayne Johnson għamilla like li għalija di ma tafhomx daw l-affarijiet, allura hi qed tagħmel kollox naturali għax qed tieħu pjaċir tagħmlu. U għalhekk jiema niddejjax li qed tagħmlu. Din tal-aħħar u nagħlu biex il-ħin għaddej bħal dejjem, ma l-lum iktar u iktar. L-lum vera program li għetnu għos namel illi għettilaf ma kullħat. Ma kullħat. Illi intom minn intom, jekkoġobkom kif għalet u koll Francesca, l-ġenituri kolla, ta' tfal kolla ta'kom, it-tfal daħluħom mux kom sajab li jkunu f-kompetizjoni, imma li juhdu pjaċi li għet jamlu. Id-darru għom xdiġa, ija ħaner baħu għiex. Feta zaħir għet il-rawmu għom bħafna rabja, l-Italijajin, u jina kemm il-darba nkun f-konkorsi, u narru għom it-tfal, mux mit-tfal tiġi mil-ġenituri. Mil-ġenituri sfor. Ija ħat id-dir aħjar minn dik, ija ħat kun aħjar minn dak, anke fil-kant. Ija nħallu għom liberi, jamlu li ridu u jihdu gost. Dak li kun qed jagħmlu. Xi ħaġa importanti ħafna. Importanti ħafna. Marret li ma' residenti, Francesca. Ma' residenti marret hemmhekk oġobha. Ħadd tkun resident ta' ħierba tim oħra. Tajjeb, waqsibtek kif dekonna. Residenti ġdida tal sabet posta. Grazzi lil Dylan's House of Candy u kol għanna regali, għanna l-goodie bag, għandkom u kol goodie bag prodotti Golden Rose, grazzi u kol għandek trattamenti minn għand Ocean Beauty, għwejjeċ minn għand All Styles, Beauty Experience by MB u kif ukoll grazzi Romano Kassara għanna l-fjura u ta' xmun kejter nżumba għanna l-cupcakes mħudu li ma tridu. Grazzi, Francesca, thank you. It-tfajlek kiss. Kiss ismu jaqsumx minn għandaw il-ħagż. Mela, aħna. Grazzi, Michelle, tal-li kont maħna. Li ħanamlu, ħankunu maħkom dal-wad. Fran, Francesca, ħare sawwek, kara. Fran, itfa kiss sawwek. Dik hija kollha li kom ta' sibtek ibqgħu magħna.